Fi 3 snin naqsu bi 30% l-każijiet ta' nisa tqal li jiġu bżonn id-demm waqt il-ħlas frott l-iżviluppi fix-xjenza u taħriġ lil professjonisti. Madankollu, anke jekk mhux daqstant komuni, madwar 50 mara kull sena jesperjenzaw komplikazzjonijiet waqt il-ħlas u jiġu bżonn it-trasfużjonijiet tad-demm. Iċ-Chairperson tad-Dipartiment tal-Ġinekoloġija u l-Obstetrija fl-Isptar Mater Dei, il-Professur Yves Muscat-Barron, spjega ċ-ċirkostanzi li waslu biex mara tiġi bżonn id-demm waqt il-ħlas. Il-każijiet fej jkun hemm telf tad-demm waqt ċesarja, is-sekonda ma tkunx pożizzjoni tajba, tkun daqsxejn quddiem, allura hemm iżjed riskju li l-pazjenta titlef iżjed demm. Situazzjonijiet fej, per eżempju, wara ħlas twil il-ġuf ma jkontraktjax, allura jibqa' ġej id-demm. U xi drabi wara daqsxejn titxrid waqt ħlas normali jista' jkun jitilfu daqsxejn demm. Spjega wkoll il-ħidma f'dan id-dipartiment biex kull ma jmur tkompli tnaqqas dawn l-eventwalitajiet. Illum li qed nagħmlu il-midwives tagħna trejnjati biex jiżnu il-swabs biex naraw kemm hemm it-telf ta' demm u jekk jitilfu ċertu ammont ta' demm aħna hemm ċertu protokoll biex nippruvaw nwaqfu d-demm u jekk hemm bżonn nagħtu d-demm. Il-professur qalilna li f'ċertu każijiet, bħal meta mara tqila tkun marida bil-kanċer, il-bżonn tad-demm ikun previst u hija xi ħaġa sabiħa li jkun żewġa stess jew raba oħra li jersqu l-quddiem biex jagħtu d-demm. Il-konsulent fil-Bank tad-Demm, Dr. Stefan Laspina, spjega l-ħidma b'sinerġija f'dawn il-każijiet ta' emerġenza. Literally naqbdu 4 boros ħomor mingħajr ma nagħmlu compatibility testing jekk tkun emerġenza kif huwa l-każ pereżempju meta jkollna daw il-postpartum hemorrhages ta' nisa fit-tqala li jkollhom din l-emerġenza, naqbdu l-boros, nittojaw il-plasma u jieħduhom. In the meantime, aħna nkunu qegħdin naħdmu iżjed fuq dak il-kampjun, nagħmlu iktar testijiet biex nipprovaw minn dak il-ħin il-qudiem inqablu d-demm iktar fil-fond. Fuq kollox il-qwiebel jisqu li l-ħlas hija l-isbaħ esperjenza l-koppja u għaldaqstant ingħaqdu mal-appell kontinwu tal-Bank tad-Demm biex kull minnu f'saħħtu jagħti d-demm. Il-ħlas huwa avveniment sabiħ ħafna, il-mara ġieli jkollha bżonn intuha naqra demm. Għalhekk huwa importanti ħafna li tagħtu d-demm biex tgħinu lil dawn in-nisa.